Il-bastiment Lifeline li abbord 234 persuna ġie deċiż li jiddaħħal f'Malta u se jkun sekwestrat sakemm isiru l-investigazzjonijiet. Dan wara l-bastiment tajjar bandiera tal-Olanda meta ma kienx reġistrat f'dan il-pajjiż u allura ma kellux id-dritt li jagħmel dan. U rreġistrat ukoll bħala pleasure boat, jiġifieri ma kellux dritt jagħmel salvataġġi simili. Apparti minn hekk għal xi ħinijiet intefa' wkoll it-transponder tal-bastiment li huwa l-istrument li jindika fejn ikun il-bastiment. Ma dawn l-akkużi jiżdiedu wkoll l-akkużi fil-konfront tal-kaptan li kiser ukoll l-ordnijiet li natawlu waqt ħidmiet ta' salvataġġ mill-forzi Taljani. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li kien hemm stati membri li rrifjutaw li assistu lil Malta f'din il-ħidma biex l-immigranti jiddaħħlu f'pajjiżna. Iżda finalment il-bastiment ingħata permess li jidħol f'Malta wara wiegħda ta' assistenza mill-Belġju, l-Olanda, Franza, l-Irlanda, l-Italja, il-Lussemburgu kif ukoll il-Portugal. Mal-wasla tagħhom f'Malta bdiet ħidma biex ikun analizzat jekk għandhomx dritt japplikaw għall-ażil jew le. Dawk li ma jkollhomx dan id-dritt mistennija jintbagħtu lura lejn pajjiżhom. Fl-aħħar jiem wieħed mill-persuni abbord inġib lejn Malta minħabba kwistjonijiet mediċi. Waqt il-Forzi Armati ta' Malta wettqu 3 ħidmiet biex jissupplixxu l-bastiment jew ta' salvataġġ.